Qatt mhu tard biex titgħallem u proprju hekk se tkompli tagħmel Maristella Merċieqa, xempju tal-anzjanità attiva. Maristella għandha 90 sena u fil-ġimgħat li ġejjin se tibda kors ta' diploma fl-Università ta' Malta. B'nostalġija li ma bħala, l-anzjana mwilda Tunezija qasmet il-memorji tagħha dwar meta kienet għadha tifla tmur l-iskola f'Tunes flimkien ma' tliet ħuta. Ġiet Malta ta' 9 snin meta kienet se tibda l-gwerra u b'ċertu dettall tkellmet dwar il-ġurnata li ħalliet lil dar twelida biex tiġi Malta. Il-vapur ma kienx bħal ta' żmien. Kien vapur kien hemm il-baqar isfel fil-stiva u aħna fuq. Għaltilna wkoll kif ħassitha malli rifset fuq dil-gżira f'nofs il-Mediterran wara vjaġġ ta' 24 siegħa fuq il-baħar. Bil-lejl qatt ħdej il-papa tiegħi, nippassiġġa fuq il-vapur, x'marriċ qgħod isfel, u mbagħad wasalna Malta. F'nofsinhar, tlaqna f'nofsinhar. Wasalna f'nofsinhar x'kien jieħu ġurnata l-vapur. U kif wasalna, dejt nara kollox strampa li hawnhekk hu. Ma' Maristella ltqajna fid-dar tal-anzjani Jasmine Nursing Home fl-Imsida, propju fil-5 anniversarju mindu fetħet il-bibin tagħha biex illum tilqa' fiha 105 anzjan u anzjana. Dar li b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-privat toffri servizzi innovattivi lill-anzjani, b'terapiji differenti li jintużaw biex jgħinu lill-anzjani jibqgħu attivi f'kull aspett. Fost dawn hemm dik imsejħa Cognitive Stimulation Therapy li tajni b'mod partikolari anzjani bid-dimensja u bl-Alzheimer's. Il-General Manager Ruben Vella Bray spjega li fost l-aktar tipi popolari ta' din it-terapija hemm dik interġenerazzjonali. X'inhi intergenerational therapy? Fejn ġibu tfal mill-iskejjel u jaqsmu l-esperjenzi tagħhom mal-anzjani u l-anzjani ovvjament jaqsmu l-esperjenzi tagħhom tal-passat li jinteressa wkoll lil dawn it-tfal. Fost bosta terapiji fiżiċi oħrajn f'din id-dar jiġu organizzati attivitajiet u ħarġiet b'mod regolari. Anki grazzi għal passaport ta' Heritage Malta dalwaqt l-anzjani se jibdew morru f'postijiet storiċi. Tintuża wkoll it-terapija bl-annimali fejn bdew bil-klib u issa nfirxet ukoll għal-fnik u aktar. Għandna resident ukoll jismu Fluffy li huwa bunny li da nużaw għall-animal petting. U x-xahar id-dieħel se nġibu wkoll donkey and horse petting. Fuq kollox ikun xprunat il-qari u t-tagħlim fost l-anzjani u Maristella Merċieqa hija fost il-ħafna li ħadfu din l-opportunità biex ikomplu jistudjaw. Inħobbu nkun naf ħafna fuq il-kultura. Ħafna. Fuq pajjiżi speċjalment barranin, fuq nies, kif jgħixu kollox. Bid-bisima qaltilna li qatt mhu tard biex titgħallem u kellha dan l-appell għall-anzjani, speċjalment dawk li jgħixu waħedhom. Jaqraw għax hekk ikollhom stress fuqhom, jgħaddilhom għax dak il-ħin li taqra tkun moħħok fil-qari mhux fuq dak li għandek. U tħossok ferħana. Ma taħsibx iġġer fuq dwejja li jkollok. Bil-qari tinsa kollox. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.